Idek mulej. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nil-awkom eżiz aħwa Maltin, familja River of Love, u daw kollu li jintom segwu dan il-ministeru, u ġimma wara ġimma. Grazzi tal-li tkunu maħna, u grazzi tal-sapportakom. Ringrazzi l-Alla il-lum u koll rajt messaġġ vera sabiħ ta' waħda ta' familja li għadhom kif resqu lej il-mulej u kont inkoraġġejt ruħi ħafna minħabba li nara ħafna ġuħ f'album bħalma bosta u nara l-ġuħ f'album ta' dak kollu li Alla prepara li jom iriduħ. Amen? Grazzi mulej. Kulħat jitlob mija jissa stess, sanzi jaqbdu l-Bibja f'dejkom, kulħat iqum bil-wieqfa. Everybody rise up, stand up, hallelujah, u kulħat jaqbat il-Bibja mijaj u warajja ejdu namlu l-istqarrija tal-fidi fl-imkien. Amen. Kulħat jgħid warajja, din hija l-kelma tal-la, hija l-kelma qaddisa, hija kelma ħajja, hija kelma eterna. Nemmen il-Bibja minn Ġenesi sal-Apokalissi. Il-kelma tal-la hija il-verità. Jien niddikjara u nemmen li jien għandi dak kollu li il-Bibja tajt li jien għandi, jien kapaċi għal dak li l-Bibja tajt li jien kapaċi u jien dak kollu li l-Bibja tajt li jien. Grazzi mulej, jien lest li nilqa l-kelma tijak u għattu għatt iktar, ma nerġa' nkun l-istess iktar, fissem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Morru fiktib ta' Mark, kapitlu 9. ħassejt li wasal il-ħin biex nerġa' nitkellem daqsxejn, mhux nitkellem daqsxejn għax dan huwa suġġett kruċjali importanti u infatti mingħajru ma jeżistix il-Kristjaneżmu. Imma xaqt nitkellem fuq il-fidi. Il-fidi li xejn huwa impossibbli. Xejn huwa impossibbli. Dak huwa statement li mhux qed ngħidu jien, dak huwa statement bħalma ħafna tafu għalu Alla, għalu Kristu. Il-kelma xejn impossibbli fiha x'tamut, xejn ta' fiha x'tamut. Kemm il-darba smajtu għad l-iskrittura, kemm smajtu il-kelma tgħid xejn impossibbli. Għal min jemmen. Mhux xejn impossibbli weħda, xejn impossibbli għal min jemmen. Għarbela naqa, għamoda da xejn. Xejn muwa impossibbli għal min jemmen. Xejn. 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 That's big, man. I mean, that's big. Xejn. Huwaj, ma affarijiet li ma tistax tagħmel. Timsix, mhux xejn impossibbli għal min jirraġuna, mhux xejn impossibbli għal min jaħseb, mhux xejn impossibbli għal min hu sinjur finanzjarment, mhux xejn impossibbli għal min għandu ħafna edukazzjoni u università, mhux xejn impossibbli għal min imur il-Knisja, mhux xejn impossibbli għal min jaqra l-Bibja, kollha tajbin daw. That's a very bold statement. Nada es imposible con todo que crean. Bueno? Bueno español? Nunca es imposible per chi crede. Niente, nunca, niente, nulla. Nulla è impossibile con chi crede. Nothing is impossible to those who believe. Just pause a bit on that. Imma jiena ġejt minn familja fqira. Imma jiena ġejt minn reliġjon. Imma jiena ma naf xejn fuq il-Bibja. Imma jiena ma tantx naf skola ta'. Imma jien ma nitkellimx bl-Ingliż, jew bit-Taljan, jew bl-Ispanjol bil-Awċi, Polek.
xejn. Nada, niente, zilch, zero. Mu impossibbli. Għal min jemmen. That's bold, bro. Bold. Xejn. Naraw. Immedita fuq għadi. Għamel ġurnata mqar immedita fuq dak l-statement biz dak ġasu għallu da muġen. Xejn. Taf kem għalu li għaffajtu man possibli għalija fħajti u kolla saru. Taf kem kienem nies inkluż reliġjużi bid-dottorat li jinandi wara kollox, imma jissa kollok id-dottorat kollox, ma jfessix li għandek il-fidi. Il-fidi kwale li għalija xejn impossibbli. Actually, infatti, fid-dinja ma uħat li m'għandux fejdi. Tafu li kulħadd għandu l-fejdi? Kulħadd jemmen xi ħaġa. Anke l-għatija għandhom il-fejdi? Iddeċidew li ma jemnux dak li nemmen jiena u int. Ma xorta jemnu. Imma l-statement illum, kalma waħda biss, dak biss irċevejt fl-Ispirtu tiegħi. M'għandix noti, jiġifieri, grazzi Spiritu Santu ħatejni. Sorry, tinħares id-direzzjoni ħażina. Grazzi Spiritu Santu li ħatejni. Aħseb fuq dak l-statement. Xejn ta' mhux ċajta da dik ta'. Mhux ċaj. U nħanejdlek 99% tal-Kristjani ma jemnuwiex ta' dik. Aħseb li kull Kristjani kollha jemnu dak l-statement. Tidnejlek ħaġa oħra aktar bombastika minn hekk. Ħalli nkun naqra iktar ġenerus. Mal-ministeri, pastors, apostli u profeti minn kollox. 90% ta' dawk li jsejħu ministeri ma jemnux dak l-statement. Ma turrum pastors int għajt jgħidu l-dak impossible. U l-enti taragbi, u l-enti temmen iż-żejjed, u l-enti jessa ġorom, u l-enti wisq. Xejn! Fejn hu l-limitu? Xejn! Inti ma jfissirx li għax batta int abada kolħatta? Ma jfissirx li għax abada l-pastor jista' jkun qabdi tal-Knisja kollha? Jew bat xi ħaġa int obada ħuk jew oħtok? Jew anke l-ħbib li jħobbuk u jxuqlek il-ġid, ma jfissirx li qed jaraw sa fej u l-kobor tal-impossibilità tal-fidi li hemm f'qalbek, mhux bil-forsa jarawha. U ma tistax isforzhom jarawha. Għax nies li għaxu ma' Kristu wkoll kellhom l-istess problema. U jiena u inti għalkemm għandna l-Kristu fina, imma aħna rridu nħaddmu il-fidi biex naraw ċertu affarijiet għaliex daw raw l-affarijiet mingħajr ma ħadmu l-fidi. L-apostli raw affarijiet li ma kellhomx bżonn ħadmu għat-travidi għax kien kollox lest għalihom. U kol Kristu għallom għalikom xejn impossibbli jekk temnu. Xejn ġdid. Xejn ġdid, dak li taraw fil-Knisja llum xejn ġdid ta'. Ġara ma' Izrael. Izrael poplu tal-la tantraw mirakli. U għaliex niktu ħillalla. X'ma jemnux. Wara, mhux għalilhom wara jekk temnu noħroġkom mill-Eġittu. Hekk għallhom Alla. Ħareġhom. Ma għallom xara jek temnu namel sinjali u ġubijiet kbar. Jek għallom Alla. Le, għassaqsjom għal-fidu biex jemnu. Għamilu. U ġorta, ħafna mitu fil-desert minnajr fidi. Hebrews Lut 4. ħafna ma daħlux fil-weda għalix ma emnux dak li semaw. This is big, man. Welcome to stretching class. It's big. Xejn, impossibbli. Xejn. Meta jiena bdejt, meta jiena ġejt Malta.
Meta ġejt Malta. U niftakar il-mole għalli ridek tmur ħadkun fuq televizjoni. U jena ċuċ. Għalli jessess id-nejt. Għandi dritt nejt jena ċuċ. Mort nitkellem ma' nis, ma' sewġ pastors. Min għalija li huma jafu l-Bibja. Imma tal-limt li tista' tkun taf it-teoloġija u xorta ma jkollokx qatra fidi. It-tallim li jisa kollok li trikolla tal-alfabet wara ismek u xorta ma jkollokx qatra fidi. It-tallim li tista' tmur kulleġġ tal-Bibja tal-fidi u xorta toħroġ u tmur titmijak mal-ħmiġ. Kollox jeżisti ħi. Kollox jeżisti għalbi. U xej mux di. Aħseb, xejn mu impossibbli għal min jemmen, xejn xi tfisser xejn. Xem qudiem ħajtek illum li għalik tidher impossibbli. Li għalija tidher impossibbli xem. Xem affarijiet li jidhru impossibbli. Meta ġejt, kont qed ngħidilkom. U għax il-mulej għalli għan poġġik fuq il-television għall-ewwel darba, jiena ħsibtu ħajpoġġini fuq il-television tal-Amerika. Issa nafu żgur li għad fuq mhux tal-Amerika, biss se fuq tad-dinja. Kif? Għax bl-IPTV mad-dinja kollha jmur. Il-channel ta' Malta ma' Malta kollha jmur. Ma nafx Maltin li ma jafux bija b'xi mod jew ieħor. Jew b'dan il-programm ta' ħabejtek. U mort jien ta' ċuċ li nkont, għax minna, iktar ma, xaħġa interessanti, iktar ma titallem verità, iktar tifirdek, mux taqdek. Iktar distinguik, mux tamlek bħal ħattijħor. And it's a mystery for me. U għam misteru għalij. Għalix, zewċ minn nisi jistaw jgħidu, jina nemmen il-Bibja u jina nemmen Bibja. Inti mux temmen il-Bibja trid, temmen klim Alla. Mux temmen fil-kalma Alla, temmen il-kalma Alla. There's a big difference between believing in God and believing God. Many believe in God, but the majority don't believe God. ħafna jemnu fil-mulej, imma ftit jemnu lil-mulej. Dik id-differenza kollha. Il-lut kollha kienu jemnu fi Kristu, fil-Messija li ġej, falla u fil-Iskrittura, ma kemm minnhom emnu fi Kristu. Il-Kattoliċi, Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi, Pentekostali, Karismatiċi, kollha u turrun oħra jgħidu li jiena aħna nemnu fil-Bibja. Kemm minnhom jemnu xem miktub u juħduh bħalli ekku għax ekku. Mhux klem xi teorija, jew xi pastor, jew xi apostlu, jew xi profeta, da Kristu Alla nnifsu l-kelma tal-Eterna. U jiġi jgħidlek xejn. Ara jekk inti li tittirretani, għejdli, dan ma nistax nagħmlu. Għadik impossibbli, pastor. Għalija daqshekk. Love you, but you're out. You're out of my circle of people whom I can walk by faith with. U ħanejdlek, iċ-ċirku ħajkun żgħir. Tħobb il-kulħadd anke l-edewa tiegħek, ma m'intimx huma ftit. Kristu jħobb il-kulħadd, ma m'intimx huma ftit. Għax ma m'intimx tittimxi in agreement. U ma tistax taqbel timxi in agreement ma' nies li ma jemnux dak li qed temmen int. Mhux hemm ħafna turrun Kristjani li jgħidulek jiena nemmen fil-Bibja imma ma tistax timxi magħhom. Hemm raġunijiet oħrajn għaliex imma di waħda minnhom. Għax iniktuk jispiċċaw ikunu dak stess li jibblokkjawk lilek. Titħobbhom, tifhem li mhux bil-fors qed jaraw dak li tara inti. Imma jina u inti rridu naraw dak li qed jara Kristu. U meta il-daw l-eżis żewġ pastors, huma sweet, loving, u jħobbu l-Alla. Tifhem? Qalu li ħadd mur television.
Aħna Malta ħi qalu li qegħdin ta' hawnhekk Alla huwa ħafna iżgħar minn dak tal-Amerika. Għax tinsiex l-Amerika art kbira u jista' jkun kbira l-hemmhekk. U Malta kull mija naqa' żrara allura Alla jrid jiġi kien u jrid ikun limitat. U qalu li bro qalu li tarax kbir ta' ħi għax hawn Malta qegħdin ta'. U jiena bdejt nitkellem ma' nies. Am I talking to the right people here? Am I? They're supposed, daw mhux biss Kristjani, daw pastors supposed. Jiena nitkellem ma' nies ġust jiena, I'm on the right planet? U tħobbhom, and they're sweet, m'għandix problema nixxerek magħhom, daw it-tnejn minn huma partikolari. Ma jew pastor ieħor meta semmejtlu il-Chris Ayokileme, segwu l-ministeru tiegħu aħwa. Kemm minnkom issegwu Chris Ayokileme? Segwuh, please segwuh. Pastor ieħor qal dak mhux fil-level tagħna ta'. Jien bdejt ngħid, kellem għalik. Ġifieri, poġġinix mal-losers bħalek li di. Tkellem għalik jekk jogħġbok. Ġifieri mhux fil-level tagħna. Jiena qatt ma ħassejtni li m'iniex fil-level tiegħu, ma nħossniex qatt lanqas. Ma dak għandu ministeru. Mad-dinja kollha. Żgur, kważi għadu kemm? 75 kemm? Il-mulebir kull jkompli mlih. Jiena tbaqa' li biżgħux, għaddi m'iniex lest. I'm just in the beginning, I'm just warming up. Hallelujah. Bellaħni jiena daw in-nies. Jiena daw in-nies ibellħuni. Dak hi Pastor Chris, dak huwa ministeru kbir. Għandek mhux bħalna da. The thing is this, if you can't see it, you can't be it. If it's not real for your faith, it will never become real in your life. Jekk ma tarajix, ma tistax qatt tkun tiegħek. Jekk ma temminix, u verament qatt jekk ma għax inti l-fidi għandha għajnej, kontu tafu? Il-fidi għandha għajnej. Jiġifieri tivviżwalizza li tara. Anke meta tfiq, inti tfiq meta tara lilek innifsek infejjaq, mhux meta tara lilek innifsek marid. Deep. Tidbirek meta tara lilek immierek. Mhux meta tara lilek innifsek nisħut. Jirnexxielek meta tara lilek innifsek suċċess. Mhux meta tara lilek innifsek diżastru. Xejn bu impossibbli għal min jemmen. U ħanejdlek, ħassibu ħafna Kristjani well-meaning, mhux jiġifieri għax huma tax-Xitan, xorta jkunu ta' Kristu, imma m'għandhomx l-istess kapaċità ta' twemmin. Mhux għandhom l-istess salla mill-punt di vista tal-Alla, mill-punt di vista tiegħek u tagħhom mhuwiex l-istess. L-Alla tagħhom, il-punt di vista tagħhom limitat. Imma punt di vista tiegħi Alla tiegħi huwa bla limiti. U ħanejdilkom kemm hu kbir dak l-istatement li Kristu huwa daqshekk bombastiku fejn Kristu jgħid chapter wara l-ieħor. Għal Alla xejn impossibbli u għal fidi xejn, għal min jemmen xejn impossibbli, imma għal wieħed ikbar mill-ieħor. Aħseb. Għadna fuq frażi waħda biss, għadna ma rajna ġej. Jekk Kristu stess jgħidlek għal Alla xejn impossibbli. U fl-istess ħin kapitlu wara jgħidlek għal min jemmen xejn impossibbli. Lim l-iktar waħda kbira għal li Alla xejn impossibbli, jew għal min jemmen xejn impossibbli. Li waħda l-ikbar waħda, li waħda kbar mill-oħra. It-tnej l-istess, daqshekk hija bombastika di, men. Mela l-limiti min jagħmelhom?
tikseb. Qabel ma inti titlob, qabel ma inti forsi titlob il-Alla biex jagħmel xi ħaġa għalik. Għandek fidi biex inti takkwista dik u tidħol f'dik ir-realtà. Jien niċċassa kif ċertu nies jgħidu li huma Kristjani, ministri u jitkellmu hekk. Ma nibda ngħid daħseb da mal-bambin intaqa'. Mhux mal-Alla tal-eżerċiti. Ili jienu u jekk jienu wkoll. Għal min jemmen jgħid Ġesu Kristu ta' Nażaret li bint Alla l-ħaj Alla li jista' kollox l-alfa u l-omega. Xejn min huwa impossibbli għal min jemmen. Mela min dbijat lura lej id-dinja, il-problema mhux tal-lawa tiegħek. Min infiret minn maħutu għax ħa offensu ma rnexxilux jibilha, għaliex? Għax inti l-fidi tiegħek hija tal-Mickey Mouse. Jgħid ħadd għalik, żomma, ħalazin. Għax il-fidi tiegħek tela bil-Bibja tgħidlek id-dinja, skont il-kelma tal-Alla. Mela għaliex ma rnexxilekx teleb dil-biċċa ċuċċata. Jekk il-fidi tiegħi teleb id-dinja. Jekk il-fidi tiegħi hija xejn impossibbli. Xejn tfisser nada, xejn, zero, nada. Għazek hija powerful dak l-statement, issa tagħmel ktieb fuq dak one statement. Xejn. Mbagħad meta mort tat-televiżjoni, bħal moħob ngħid, prattikament they rolled out the red carpet. U qalu li tista' tbidda l-ġimgħa d-dieħla. That easy. Għal min jemmen is that easy. Da temmen, xejn ma possibbli. Xejn. Kemmu kbir, kemmi bombastika dan il-frażi. Ġieli hekk you paused a bit u toqgħod timmedita fuq dik il-frażi li. Kett tiffaċċja marda fil-ħajja tiegħek. Jekk qed tiffaċċja problema fiż-żwieġ tiegħek. Jekk qed tiffaċċja problema tal-finanzi, xogħol, karriera, sejħa. Xejn mhu possibbli, men. Xejn. Tal-bliħ. Mela, Mark 10. Halleluja. Vers 14. Reġgħu ġew ħdejn id-dixxipli l-oħra, rawhom kotra kbira ta' nies madwarhom. U xi kittieba jitlewmu magħhom. In-nies kif rawh ukoll staġbu ħafna u ġrew lejh biex isellmulu. U staqsihom fuq xiex qegħdin titlewmu magħhom. U wieħed bil-kotra qallu, Ma'allem, ġibtlek lill-libni għax għandu spiritu mbikkemm. U kol fejn jaħkmu jajsabtu mal-art u joħroġ ir-rawa minn ħalqu. Jeżżes sninu u jibbis qed lid-dixxipli tiegħek. Lid-dixxipli ta' Ġesu, biex ikeċċuħu minnu u ma kellhomx ħila. Ftakar li ftit qabel Ġesu kien tom il-qawwa u l-awtorità biex ikeċċu xjaten kollha, mhux small jew medium, includes l-extra large. Ja nies bla fidi. Għalilhom Ġesu, kemm se ndum magħkom? Kemm se ndum magħkom?
U kemm se ndum nissapportikom. Sadum il-ġurnata. Ġibu li qoddimi. U rasqu li qoddimu. L-Spiritu malli lemaħ il-Ġesu beda jħabtu lawnu lem bir-rawa fħalqu. Xi kemmilu jagħti hekk, staqsa Ġesu lill-missieru. Min xkunitu, just a sideline, ħafna mill-ispirti jidħlu meta jkunu n-nies għadhom żgħar. Min xkunitu qallu. U sekwit ġi u tefaw fin-nar u fl-ilma biex iqirdu. Imma int, jekk tista' tagħmel xi ħaġa. Ejna u ħenna lina. Ġesu kellu opportunità hemmhekk jieħu għalih, joffendu ruħu u jħallihim xajtan. Għax jista' jkun ukoll hawn, just brainstorming a bit. Jista' jkun il-problema kienet ukoll missieru. Bħal meta l-Farizej provaw keċċu xjatin u ma rnexxilhom. Jekk tista' qallu Ġesu, jekk tista', jekk tista', jekk tista'. ħaniprofa nagħmel ta' ħaniprofa nimmaġina x'seta' għamel kif ħaseb u kif aġixxa Ġesu. Jekk nista' jien? Jekk nista', tajt nista'. Ħanagħmilha ta' Ġesu naqra. Missier, nista'? Da tisaqsini jekk nistax. Aħna jew maħniex. X'ħan għamel dan? Inti ħdaqqa ta' tiħu niqbatu l-barra? Jew nerġa' nieħu paċenzja ma' da ċuċ bħalma nieħu ma' daw ċwiċ kollha li l-ħin kollu miegħi imma l-xejn. Nek nista. Da jaf x'inhu jgħid jien. Da jaf ma' min titkellem. Da jaf. Li jiena Kristu ta' bla limiti. Li jiena Alla li nista' kollox. Jien nista'. Jien. Mena biex ħaġa li jien ma nistax. Immaġinati, jien qed immaġini kif ħasibha dak il-ħin. Għax iskrittura ħafna drabi taqta' fil-qosor, bħalma tgħidlek u salbuh. Dik kollha salbuh. Eżatt. Kelmet. Sewwa. Jekk nista'. Tgħid nista'. Ma nafx jekk nistax. Tgħid nista'. Qed jirraġuna bejn u beru. Qed nimmaġina jiena. U Ġesu qallu kollox jista' jkun. Kollox jista' jkun. Imma għal min jemmen. Number one, ftakru fi klim Kristu. Fit-teoloġija, meta jitkellem Ġesu, meta jitkellem Mosè, qed jitkellem għan-nies taħt il-liġi. Meta jitkellmu l-profeti, ħafna drabi jitkellmu għall-Iżrael, hemm profesiji wkoll fil-futur, anka meta għall-biġġa ta' Kristu, ħafna mill-profesiji tal-profeti ġew wettqa fi Kristu, imma allura ġifieri meta jitkellem personaġġi mit-Testament il-qadim, ħafna drabi qed jitkellmu għan-nies lokali tagħhom dak iż-żmien. Erħilu li hemm ċertu affarijiet li huma parallel huma they have a double function sewa dak in-nies ta' dak il-ħin u anka messaġġi tal-futur da bħal m'għandek is-salmi vera li kienu kant u tifħir imma hemm il-profesiji fihom. Ma meta jitkellem Ġesu hemm differenza. X'meta jitkellem Ġesu ma kienx kien jitkellem mill-punt di vista tal-eternità. Għalhekk Ġesu jgħidlek fil-liġi hemm miktub imma ngħidilkom jien. Jiġifieri kliem Kristu huma eterni jissuperaw. Għax huma beyond time.
Issa jekk Ġesu qed jgħidlek għal min jemmen xejn mhu possibbli, jekk temmen xejn mhu possibbli, ma qallux jekk temmen tkeċċixxjaten. Qallu jekk temmen xejn mhu possibbli. Ma qallux għal min jemmen iffiq. Le, qallu għal min jemmen xejn mhu possibbli. Ma qallux jekk temmen ħajkollok business tajjeb. Għallu għal min jemmen xejn mhu possibbli. Intom ġieli rajtu bla dubju, jekk toħorġu għajnejkom f'għajnejkom, f'wiċċkom ħataraw. Meta inti tara, pereżempju, ħansemmilkom xejdu dik il-binja kbira ġewwa Paċeville tara minn kullimkien madwar Malta. X'isma? Il-Mercury Tower. Dak kif irnexxilhom jagħmluh. Tidngħidlek? La bil-flus, la bil-konkrit u laqas bil-ħadid. Xi ħadd emmen xi ħaġa. U once li temmen, jibda jimmanifesta dak li għandek bżonn biex twettaq dak l-emmen talih. Once li temmen, il-konkrit jiġi, il-ħadid jiġi, il-ġebel jiġi, il-ħaddiema jiġi. Ma tibda temmen. Once li temmen il-fejqan jiġi. Once li temmen il-ħelsin jiġi. Once li temmen iż-żwieġ jirrestawra. Once li temmen ir-relazzjonijiet jirrestawraw. Imma trid temmen. U temmen li xejn. Assolutament xejn. Mod assolut xejn. Huwa impossibbli jekk vera temmen. Meta mint jien, meta kont bla penny u emmint li Alla ħajbatni Bible College, li il-Bible College kull xar rrit najjax li nifsi. Nivjaġġa, mela rrit nikol u nħallas il-kontijiet. Nivjaġġa u nħallas l-iskola. Meta Alla għalli tiġa provdejt lek għal da kollha, u jiena emmint, u bdejt naġixxi u nieħu passi bil-fidi lejn dak lan li jiena emmint. Hi bro, inti ħatmur Bible College? Asmajna li ħatmur Bible College. Important ħalsulek il-Bible College? Kif smajt? Ma tagħmilx differenza. Alla mel-mot. Li once li emmint, għajjem minn xi ħadd fis-sedejta velodu. Alla ma qallek xara. Tittamelek, għalek jiena kull min rrid minn għandek biss temmi. Kemm il-darba l-mulej jgħidilhom? Just believe. That's all. Just believe. X'iridu nagħmlu biex insalvaw? Just believe. Emmen. U hija daqshekk faċli. Le rrid nagħmel xi ħaġa. Rrid nagħti l-flus il-foqra. Irrid inżomm il-liġi. Irrid nagħmel iċ-ċirkunċiżjoni. Irrid inżomm is-sabat. U forsi insalva. Ġeż jgħidilhom. Li opra jgħidulu, li opra tajba rridu nagħmlu biex insalvaw. Amen. Le, too good to be, too easy. Il-fidi toffendi nies reliġjużi. U nies reliġjużi mhux bislut. Hemm bosta evanġeliċi li huma reliġjużi.
imbosta kattolċi, ortodossi, protestanti, pentekostali u karizmatiċi anka rabrossa kanda. Xorta baqgħu reliġjużi billi jitkellmu bil-lingwi, sewwa. Għax għall-għażel. Kliemu li xejn impossibbli għal min jemmen. Xejn. M'hemm xi ħaġa. Int il-problema. Xejn. Kif ħan idħlu f'dik il-post? Kif ħan jieħdu dik is-sala? Kif dħalna hawnhekk? Meta dħalna hawn? Niftakar. Konna għadna ma ħadniex. Imma jina bdejt nopera daqs li kieku diġà ħadnieh. Ma inti min taħseb li jint? Kemm għandek jien għal-indun badanelli? Niftakar konna x'kenna sena konvenju. U kenna challenges da. Kenna turrun challenges. Illum niprofa ninkoraġġi li l-nifsi regolari billi niftakar meta l-għadu jattakka tfisser għax iktar ma inti midluk u msejjaħ iktar l-għadu jattakkak. Imma, anyway, u niftakar, kienet daħlet waħda, mara anzjana, tħobb il-bulej, u konninna hawnhekk kemm? 7 xhur, u daħlet, u aħna qed nagħmlu s-suffett u d-dekorazzjoni u d-dawlu bandieru u siġġijiet u żebba minn kollu. Għallu li inti tagħmel da kollu għadu mhux tiegħek hawn. Għalt li, isma' taf li jekk inti ma tixtruħx. Ma tistaw toħdu ġejda l-barra minna. U f'daqqa waħda, int għajt mija n-nifsi natural. Daqqa waħda, bdejt nitkellem ma' Gordon John Manxe in-naturali. U għetlu, daġ ġennu. Jenek vera milt. Dal tal-bliħ. Kif għamilnak, bro? L-ostra. Għatma b'sarta di, għatma realizzajta. Jienet aħna, tiġet naperaw daqs li kiku għadana, da għadu mux taħna. Mbat jien l-spiritual fi Kristu bdejnejlu. Kompli jemmi. Għara ma tmurx l-ura minn dak li jemment. Lut 10, 35, 38. Jien ma nitaxxaqx f'dawk li bdew jemnu xi darba. U mbagħad terġgħu lura mill-fidi. Meta kont rejma għamilt bdejna Settembru l-iskola. L-istorja ngħidilkom jiena. Stejjer bħalma messaġġi bħalma nies tal-oħra jgħidu. U niftakar kont qed infittex post biex noqgħod għax lil Allajna kont qed mulejjin ma rridx immur naħdem. Kien hemm bosta li kienu jiġu l-Bible College mit-8 sas-sija, u mbagħad imorru jaħdmu sa xi 10 ta' filgħaxija, u mbagħad iridu jqumu u jiġu l-Bible College għadha l-għodu jerġgħu. U jkun hemm minnhom jiġu patata. U jgħidlu, jien ma rridx naħdem. Jekk insejjaħt li int tipprovdejli. Simple as that. If it's your will, God, this is your bill. U mort, u ħabib tiegħi minn Rejma jismu Arsi Mirgel, u l-mara tiegħu u għandhom 4 tfal bejniethom. Ovvjament bejnietom jisajom l-għom bis, ma s-saġa mal wahda u li-għom. Ġalment bej mara u raġal jisiru tfal, bej zewċ nisa ma jizarux, u bej rġilla n-nas. Anyway, u kien għalli tista tuqgħod għanna, bro, għalli ejja mel-ġimataj għanna, għanżommuk, sa' kemm issib post. Għaddew ġimataj.
Għadda xar. Settembru kollu tiġa għandu. Għed nfittex. Għad niprofa nsib post. Fejn noqgħod. U ma stajx nikri, għax ma kellix flus biex nikri. Allura, dejt nfittex kamra. Forsi nħallas ta' kamra. Forsi ftit flus fil-xar u nħallas kemm kolli kamra. Biżejjed għalija. U ma stajx nsib. U ġifu ida kien miskin f'Novembru, Settembru, Ottembru, Novembru. Il-mulej jipremja barget gbar. Għax ftit xhur qabel kien għadhom kemm jiżżewġu u jiena dħalt bejnietom. U qatt ma ċċerġawni penny, kienu jitimgħuni, kont innadda forajja. Dejjem, kont innadda fora, nejn fil-ħasil tal-platti u nixxota hekk dak l-affarijiet. Kif għandu jkun, meta xi ħadd jagħmellek favur, jirritorna jgħidlu b'favur hekk jogħġbok, mhux tħallilhom il-ħmiġ. Imma u niftakar f'Novembru qabel ġimgħa qabel it-Thanksgiving, jiġifieri Thanksgiving was 24 November, xi ġimgħa qabel. U niftakar kien ġie fuqi għalli isma' għalli inti żgur smajt minn għand il-mulej. Għalli broba għalli għax għaddew 3 xhur ta' għalli inti żgur għalli mhux aħjar issib part-time job għalli ħassib flet. Ma tajtux tort, għandu raġun. Kull forma ta' welcome abused, ma tibqax welcome. U niftakar, ħriġt mid-dar fej konna noqgħod, fej konna noqgħod magħhom u kont imnikket. U niftakar mulej, qedlu jien immissjajt allura. Għaddew 3 xhur għaddi ma sibx post. Għetlu inti suppost, ħad t-provdili. Kellek t-provdili. U għetlu, tridin sittem infittex xġol. U niftakar dal-klim eżat ħassej tara. Bl-Inglis, bl-Amerikan. Don't you dare stop believing now. Dal-klim eżat. U ħassejt, ma nafx, imma sa ek ħassejt. Isni qabad ċiħat ċarruta mxarba. U tani daqqa ċarruta mxarba fuq ċiekara. Don't you dare stop believing me now. Okay. Fil-weekend, dak il-ġimgħa, kont nżilt Oklahoma City, sija l-bot b'sewqan, madwar 100 mil il-bot. Jew kilometru. U mort knisja li kont immur jiena meta kont nisfen snin qabel Oklahoma City. Għax kont nisfen ma' Bali Oklahoma. U tħolġu din il-knisja u kif tħalt kien hemm raġel, brother, kont nafu, għalli għara minnaw, għalli kemm ma narawk fejna rasek. Għetlu għet ngħix ġewwa Tulsa, Oklahoma, għaliex mort il-Bible College. Għetlu ħansa isik xi ħaġa. Għetlu għalli sigħu ma tafx il-ħaġat joqgħod hemmhekk u forsi jgħin insib post. Għalli għara kombinazzjoni dal-brother hawnhekk jismu Arlen Hill. Jismu Arlen Hill. Għalli dar raġel għalli jiġi jizurna minn hemmhekk ta' spiss, għalli da joqgħod Oklahoma jew Tulsa, Oklahoma, għalli kellem lilu u mort inkellmu. L-istorja għafra xogħod minnkom ta' fuq l-istorja. Imma niddejjaqx ngħidha. Hopefully tkun parti mill-ktib li ħanoħroġ ġalwaqt. Jismu if it's God's will, it's God's bill. Vera, nikbu, tiġa ktibt fuq mhux ħażin fih. U għetlu niltaqgħu għetlu nixtieq inkellmek għetlu għax qed infittex post Oklahoma ġewwa Tulsa, Oklahoma City u Tulsa huma żewġ ġibliet kbar. Imma jisu sija sewqan bejn wieħed u ieħor jew l-iktar u iktar sija u nofs l-iktar. Imma jekk issuq fl-ispirtu sija. You walk in the spirit and we drive in the spirit. U niftakar dan l-Aziz proxmu għalli issa nitkellmu għalli wara l-konferenza għalli lejla issa nidilkom għal-xħiġta di. Għalli lejla niltaqgħu għalli nitkellmu għalli u niprovanini. U għabad karta
Kitab ismu fuq, mela, qabad karta, u rwija hekk, rwija. Kitab ismu kull jomu u telefon number, u jiena ktibt ismu kull jomu u telefon number isfel. Għattajnija. U ħa parti u jinħat parti oħra. U poġġejta fil-but, ma l-ewe, ma għaxin għaret, ekċu, poġġejta. U mort għan siħbi, fi kontat nuqatok la masida knar, maħħu, u kif niftaħ? Gordon Ġammanġi. It's the honest truth, guys. I'm telling you the truth. Etta u ċalina. Għadċikkolata. Nispera li għaxfil il-mulejta li jitħaq għadċikkolata. Insomma. U jenetlu ma nafx ma lewx ħana banna għamil, issa. U da kienet juqot emmek hotel. Barra il-hotel tijow. U kif feda il-garda? Arlen Hill. U skonċ ma għalli kif rajek, għallu mule, għallu jek din min għandek. Għallu, ovvjament, nisprobli daħaq u tbissem. Oh my goodness. Għallu ma jek din min għandek mule, għallu għamel il-lejla fil-konferenza li għanna, il-dan il-ġuvni Gordon, Gustus, xellu. Ma nafxek għallu ġo. Imma bil-fors kallu jieċa ħagġi. Insomma, għallu kif jiġi l-lejla l-konferenza, jek din minnek, ġibu u għamel li poġġi eżattament u d-dimi, ħallina noħoda bħala sinjal li din vera minnek. Sa din knisja ta' 1000 ruħ. Isek għandek id-dar il-Mediterran. Anka unek, diffiċli, biex taqta dik. Aħżu għara posta 1000 ruħ, men. Kienet konferenza. U kif tħalt jena ma rajtux, onestament, nejdilkom bis-serjeta, bħalma tajt l-skrittura l-passi tal-bidem ġustu ma gwidatem nant il-mulej. Nidħol bħalma tħluwa, u paġej bil-qeda. Ara minna. Għallu li bro, inti taf xamilna. Għalli taf li inti tajt ħatt il-karta tijak u jien ħatt il-karta tijak. Għalli imma zgur il-mulajri ċiħħaġa da. Għalli għaxlabt, għalli għajn intaqaw issa. U għamilna appuntamentu intaqaw tal-Oklahoma. U da għalli jien għaddi kif momentit l-mara ta' 70 sena. Għalli u spiċċajt ġodar kbira waħdi. Għalli jekk trid ejja u għot miħaj bxejn. Għalli ħaġa waħda biss. Għalli imma dal-waqt ħambiħ id-dar. Għalli raġuni għalli għaxina d-dar hija kbira għalija. Għalli uħni ħambiħħa biex forsi nishtri flat. U nishtru kamra. U ġa qalbi jina thank you. U mort id-dar. U niftakar, il-mulajtlu, grazzi ta' amma, kind of, ħanerġan il-movja. Ma nafx għal dawk l-intom, jekk għaxtu x-xaħajja ta' għodu il-movja u l-għawlem, it is very tiring. U mux kun wahdek, jina kont akkumulajt sofan, sodda, ħwejjeċ, minn kollox, kodba biblerija, sija. Kont akkumulajt għal kol darbet nuqad il-movja, miħaj. Iġvalek, it was jakki. U niftakar il-mulej, għetlu mulej, għetlu ħajkolli nerġan il-movja, dan huwa l-persona li inti għandek għalija. U smajt dal-klim eżatt, letteralment dal-klim eżatt. He ain't going anywhere. Il-movja. U għak smajt. Il-ġemal ta' wara il-movjajt, għalli marri ċej minn għandek, għalli tħallasni xej, għalli kull maħħaġa bis nitolbok minna din. Jek tuża xi ħaġa,
naddef warajk, tħallex ħbieġ. Jiena diġà nagħmlu hekk għax jiena nadif. U għalli ħaġa waħda tolbok, jekk tużak ċina, naddef warajk. Jekk tużak it-toilet, naddef warajk. Għalli xektar, għalli ħanejnek. Xieġimma tej għalli u koll għalli ħanimuvjaw dal-waqt ma tantx ħadd pjaċir. Imma dik il-kelma baqgħet berren fi spiritu tiegħi. He ain't going anywhere. Qed ngħidilkom da kollu biex tiftakru li xejn huwa impossibbli għal min jemmen. Xejn għal min jemmen imma. U għasi tibda temmen, titkompli temmen, mhux tibda temmen u mbagħad ma rajt xejn, ma ħassejt xejn mela naħseb hemm ħażin. ġagbu jgħed 5 sa 7. Min jiddubita ma jistennix li jirċivi xi ħaġa nant il-mulej. Xejn. Mela konti ġa bdejt tagħmel xi xahar ngħix hemmhekk. U qiegħed l-istampi niftakarhom ċarissimi. Għaddew, kemm għaddew? Igradwajt fit-2001. Għaddew 27 sena, mhux fit-1999 bdejt. Għaddew 27 sena, sekk għad niftakarhom ċar. Kont kelli double bed jien fil-kamra tiegħi u kont qed nitwi l-ħwejjeġ. U daħal mill-kamra qal li isma' brother qal li rid ngħidlek xi ħaġa. Qal li mela kont qed nitlob. Kien raġel Talla. Qal li kont qed nitlob u kont qed ngħid il-mulej. Qed insaqsi il-mulej, kemm għandi nitlob tagħha din id-dar li ħanbih. Qallu mulej urini kemm għandi nbiħħa, kemm għandi nħelesa. Qallu urini kemm għandi nitlob prezz għad-dar tiegħi. Il-mulej qallu jekk għallu. Qallu d-dar ta' min? Qallu d-dar ta' min? Qallu mela inti nsejt li din dar tajta lili? Mela you forgot that this house, you gave it to me many years ago? You dedicated this house to me? U l-mulej qallu jekk għalla. Qallu ma rridekx tbiħħa qabel ma Gordon jiggradwa mill-Bible College. Sentej sħaħ. Dak għalli u għallu l-mulej. U ma beħħiex. Gradwajt. U once li gradwajt, u movjajt mbagħad x'imkien ieħor. Mbagħad biħħa poġġa fuq is-suq. Issa fit-triq fejn konna. Kien hemm xi 3 djar ukoll sbieħ għall-beħ, kienu ilhom għall-beħ. Kif poġġa tiegħu għall-beħ imbeħħet mill-ewwel. U jien għamilt sentej u fuqhom ngħix b'xejn. La dawl, la ilma, anka kważi kien hemm affarijiet li ħallasom li hu bħal meta l-van waqaf li ħallasu li ranġaħħu li hu. Kien ħallas id-dawl tal-kera u id-dawl u l-ilma ħallsuhom. Ftakarx kien qal il-mulej fin-1998. Diġà provdejtlek kull marrit minn għandek hija emmen. U meta kien ikolli fin-1999, meta kelli dik id-dubju għax dak il-proxmu miskin għandu kon raġun u jisaqsin inti żgur smajt minn Alla u l-mulej qalli ara ma tiqafx temmen issa. Min jaf kemm minna u ħafna Kristjani ikunu immaġina dan huwa dak li inti temmen għalih, da. U inti qed timxi l-mixja tal-fidi. U għad tħossu kajjen. U għad terġa' tikkonsidra tgħid nerġa' lura. U terġa' tagħmel kuraġġ. U qed tippressa kontra ċ-ċirkustanzi, kontra dak li jidher, dak li tħoss. U inti kważi wasalt, u għaset tinduna li dak li għattemmen għalli kważi wasalt. U inti taqta' qalbeka. Dak li kważi ħtaft għal ftit ieħor tliftu. Fil-ktib ta' Mattew 14 hemm storja li ta' tikkoraġġini ħafna bħal mandan inkoraġġilkom. Meta kienu fuq id-dajsa u Ġessu kien hemm maltempata u Ġessu mexa fuq il-baħar. U d-disċipli kollha ta' Ġesù li għexu miegħu u jimxew miegħu raw il-mirakli.
Qatt ma talobhom qattra fidi biex jagħmel mirakli u jfejqu. Qatt. Jipprovdu. Ipprovhom il-darba. Testjom il-darba. Jekk inti ninnota kemm il-darba l-mulej jirribjukja u jċanfar il-poplu tiegħu minħabba nuqqas fidi. Tgħid għadhom l-istess il-poplu tiegħu llum. U niftakar Pietru mid-disċipli kollha għallu mulej jekk int vera int ikkmandani niġi fuq u niġi ħdejk. Kif kien ħajġi ħdej da? Kif kien ħajġi ħdej? Din hija l-misteru għalija li sar ma baqax misteru saret rivelazzjoni. Li għal-fidi vera m'hemmx limiti. Għaliex? Għaliex jiena anka bħala predikator ta' fidi u din ġieli predkajta u hija verità imma hemm iktar. Hemm iktar font. Għax inti tfittex kien fittex dejjem hemm iktar mal-mulej. U tasal fejn tasal sakemm trid int. Għal Alla m'hemmx limiti. Aħna nippredkaw il-messaġġiera tal-fidi, jekk hemm xi messaġġiera ma tieħor ma nafx, imma suppost kollha tal-fidi. Imma hemm ħafna differenti. Imma aħna predkaw li inti tista' tibbaża u tikklejmja xwedek Alla. F'liema passaġġ fil-Bibja fit-Testament il-Qadim, il-Bibja li kellhom available għalihom, liema skrittura Pietru kwota u qal ħanimxi fuq l-ilma. X'ma kellux sa? Ma kien hemmx preċedent. Għal-fidi impossibbli m'għandekx bżonn preċedent. Dak li Alla tal-grazzja lili, għal-glorja bistiju, biex juri l-dinja il-bluwa tal-fidi, tal-Evangelu, għal-min kapaċi jemnu, bħalma Malta kollha temmetti u ma temmettix, u dawk li jikkritikaw iktar u iktar. Aħna bil-grazzja tal-Alla nexxina nagħmlu affarijiet li f'Malta qatt ma saraw. Imma preċedent segwejt jien. Xejn mhu possibbli għal min jemmen. Xi ħaġa sabiħa li jiena nfittex għal nies li jagħmlu preċedent, li forsi fi b'ċertu mod inħelsu mela la għamluha huma nista' nagħmilha jiena. Jekk m'hemm ħadd li jagħmilha, tista' tagħmilha? Iva, għax il-fidi m'għandix bżonn preċedent. Għax għal-mulej xejn impossibbli. U fuq l-istess livell xejn impossibbli għal min jemmen. Halleluja! Gloria lil mulej. Amen, aħwa. Xi kultant mhux kemm taf Bibja, tajjeb li tkun taf il-Bibja, u jaqbel lilek li tkun taf il-Bibja, imma kemm għandek revelazzjoni ta' dak li taf. Aħjar taqbad dal-vers li tajtkom il-lejla. Dawk iż-żewġ passaġġi Mark 9 u 14 ta' Mattew. U mur kulhom qarbilhom u mexmixhom. Dawk iż-żewġ passaġġi biss. U tajtkom mbagħad passaġġ ieħor, Lut kapitlu 10 vers 35 sa 38. Fejn jien ma nexxaqx f'dawk li jerġgħu lura mill-fidi. U tajtkom passaġġ ieħor, Ġakbu kapitlu 1 vers 5 sa 7. Li hemm dawk li jiddubitaw ma jistgħux jistennew li jirċievu xi ħaġa minn Alla. Once li temmen, kompli emmen. Kemm rajt affarijiet li qaluli ħadd qatt meta mort l-Indja. Meta mort l-Indja jiena qaluli aħjar tmur fis-sawt għax hemm ħafna Kristjani hemmhekk. X'ħammur nagħmel jekk hemm diġà ħafna Kristjani? Sa fejna fina skont Rumani kapitlu 15 versu 20 għal dawk li jdu jagħmlu l-affarijiet sew u nuk li tmur fuq tagħmel ix-xogħol fejn tiġa xogħol hemm isir. Għax inkella mhux għax xogħol apostoliku, xogħol ta' taħwit u konfużjoni. Min jagħmel vera min jissejjaħ b'xi mod xogħol apostoliku jew apostlu irid jibda xogħol fejn m'hemmx xogħol stabbilit, mhux jisraq ix-xogħol ta' ħadd ieħor jew fuq ta' ħadd ieħor.
Sewwa, imma il-mulej fetaħ il-bibien għan-nord. Fejn kienu qaluli għodu attentem għax hemmhekk kerja diffiċli. Għalikom. Vera. Għalik diffiċli. Għax il-kak temmen. Arja għalija mhuwiex. U meta xi ħadd qalli kien hemm evanġelist kien jagħmel il-crusades da. Qalli bro, qalli hemmhekk ħadd qatt ma mar qed mela ħankun l-ewwel wieħed. Faith breaks boundaries that nothing else does. Verament għadnedikom. Għalix fil-veru sens tal-kelma il-fidi jabla limiti. U Alla ħalla fidejk kemm inti lest timxi bil-fidi u dak li jidher impossibbli għal ħaddieħor jekk inti temnu għalik huwa realment possibbli. Amen? X'qed temmen? X'qed temmen? Ma xi xed tikkombatti? Qudiem li maġgan tinsab kemm hemm stejjer fil-Bibja. Kemm nies Alla qalu lil nies soħra Alla dak impossibbli. Dak qatt ma sar. Di ħadd qatt ma rnexxi li jagħmilha. Ma xi ħadd li jemmen din il-frasi. Għal min jemmen. Xejn impossibbli. Xejn ta' mhux xejn impossibbli spiritualment, xejn impossibbli fiżikament, xejn impossibbli materjalment, xejn impossibbli finanzjarment. Inti d-destin tiegħek jista' jinbidel f'ħakkatajn. That's it. Id-dejn tiegħek jista' jiġi mħallas f'24 sija. Għandi dejn kbir ta' jien. X'temmen? Jien għandi jom jinħallsu kemm noboda dik il-frażi. Uġi, forsi xi ħadd minnkom qed tuha di. Tant għandi dejn li għandi jom anke sakemm nirtira biex inħallsu. Hekk qed temmen int. Għaliex ma tibdix temmen, imma mhux għax qed ngħidlek jien għax tkollok revelazzjoni int li ħadd itħallsu f'sena. Jew ħadħallsu, mhux ħadħallsu f'20 sena, imma tħallsu f'sentej. Mela ħallsu f'20 sena jekk tippreferi. U tinduna li 20 sena wara tkun ħallast id-doppju. Kulħadd iqum. Poġġi jdejk fuq qalbek. Taf li wieħed mill-iktar dnubit serji qudiem Alla hija dnub dak li bid-Taljan jgħidulu il-peccato dell'incredulità. Incredulità. Mhux tal-krudeltà, ta' incredulità. Jiġifieri id-dnub tan-nuqqas ta' fidi. Poġġi jdejk waħda fuq qalbek. U għajt warajja. Missir Qaddis. Din il-kelma kienet biżżejjed għalija. Biex neħħili kull limiti f'ħajti. Nitolbok Missier. Biex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Din il-kelma issir revelazzjoni fl-Ispiritu tiegħi. Xejn impossibbli għal min jemmen. Xejn huwa impossibbli. Jien li nemmen. Jien li nemmen fi Kristu. Jien li nemmen fl-bent Alla. Jien li nemmen li jien għandi l-wirt kollu ta' Kristu taħt ismi. Jien li nemmen jiena ħaġa waħda malla fl-Ispirtu. Lina li nemmen li jakbaru dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja. Lin li nemmen li l-fidi li jinti tajtni mulej telep id-dinja.
xejn, assolutament xejn, xejn finanzjarment, xejn materjalment, xejn spiritualment, xejn fizikament, xejn emozjonalment, assolutament xejn huwa impossibbli għalija. Għaliex jien nemmen fik mulej, nemmen xtejt int mulej. Il-kelma tiegħek għalija hija l-ħobs tiegħi, hija l-ħajja tiegħi, hija l-ħajti, ir-revelazzjoni tiegħi. Xejn. Il-fejqan u tiegħi, il-ħelsien u tiegħi, il-prosperità tiegħi, il-barkiet u ma tiegħi. Mhux ħan irċivihom u ma tiġà tiegħi fi Kristu Ġesu. Il-paċi tiegħi, il-maħfrija tiegħi, il-wild glorious ta' Kristu huwa tiegħi, il-ħajja ta' dejjem hija tiegħi. Aħfilli mulej fejn dubbitajtek. U minix ħankun fost dawk li jerġgħu lura mill-fidi tagħhom. Ma sal-aħħar mulej ħankompli nemmen bil-fidi mingħajr ma tiġi mqanqla, mingħajr ma tiġi mkisra, bil-fidi fik mulej. Dak li ntwetni u dak li għatli. Fejn jiena nemmen xejn ma ħajkun impossibbli għalija. Jiena bniedem li nara l-impossibbli f'ħajti u fil-ġenerazzjoni tiegħi għall-glorja tiegħek Missija. Halleluja, f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja. Amen, amen. Halleluja. Amen. Għajtu l-isem ta' Ġesu. Halleluja. Il-paċi ma'kom aħwa YouTube u Facebook u televizjoni. Narawkom il-weekend li ġej. Xejn huwa possibbli għalik jekk temmen. Halleluja. God bless you.